Don Pino Puglisi. Il-Beatu Don Pino Puglisi kien saċerdotu martri maqtul mill-mafja fl-1993. Fi kliem Papa Franġisku li ddekjarah beatu fl-2013, Don Puglisi kien qassis eżemplari iddedikat speċjalment tal-pastorali taż-żgħażagħ. Eduka lit-tfal skont l-Evanġelju u neħħihom mid-dinja tal-kriminalità u din fiċċet li telbu billi qatluh. Fil-verità però kien huwa li rebaħ ma' Kristu Irxoxt. Don Giuseppe Puglisi magħruf iktar bħala Pino twilet f'Palermo, Sqallija, fil-15 ta' Settembru 1937. Kappillan ta' Brancaccio, kwartier żgħir u mitluq ta' Palermo li għax ma beżax joħodha kontra l-mostru tal-mafja, safa vittma tal-kritika, imtela bid-djun u fl-aħħar dabbar ta' pistola fonqu. Don Puglisi ma kienx simbolu pubblika tal-ġlieda kontra l-mafja, iżda qassis tranquill li saħansitra mill-pulptu kien stiedel lill-edewwa moħbija tiegħu ejjew nitkellmu u niddiskutu. Iben skarpan u hom devota, Giuseppe kien il-fustani bejn żewġ saħwa subien. Ħoħ il-kbir stennih isir qassis biex jiżewġu hu. Ta' 34 sena sar kappillan ta' raħal jismu Godrano fejn dam 7 snin. Meta wasal Godrano, il-Knisja kienet għadha mħarbta minħabba terremot li seħħ 3 snin qabel, fl-1968. Ftit irranġa bil-paga li kien jaqla tagħlim. Fl-1990, Don Pino nħatar kappillan ta' San Gaetano fil-Brancaccio di Palermo, kontrollat mill-kriminalità organizzata permezz tal-aħwa Gravjano, kapi-Mafja marbuta mal-familja tal-boss Leoluca Bagarella. Hawn bdiet il-ġlieda kontra l-mafja minn Don Pino Puglisi u ma pruvax idawwar li min kien diġà daħal fix-xibka tal-mafja, imma prova jipproteġi lit-tfal li kienu jqisu lill-mafjużi bħala idoli u nies li xirqilhom rispett milli jidħlu magħhom. Permezz tal-attivitajiet u tal-logħob ikkonvinċihom li wieħed jista' jikseb ir-rispett tal-oħrajn mingħajr il-bżonn li jsir kriminal u dan jagħmlu sempliċement billi jħaddan idejat u valuri tajba. Don Puglisi neħħa mit-toroq ħafna tfal li mingħajru kienu jibdew b'xi serqa żgħira u kienu jispiċċaw jitraffikaw id-droga. B'hekk sar ostaklu għall-mafja għax kien joħdilhom it-tfal u għalhekk wara li jeddew bosta drabi jiddeċidew li joqtluh. Fl-1991 akkwista dar biex jilqa' liż-żgħażagħ marġinati ta' Brancaccio. L-isem ta' ċentru diġà deċiż isemmih Padre Nostro bħat-talba favorita tiegħu, il-missierna. Meta ġie biex jixtri l-post, il-proprjetarju olla l-prezz għax qassis u allura tħalles il-Knisja għax għandha minn fejn. Il-prezz kien xi 40,000 euro. 2/3 minnhom ġew mid-donazzjonijiet tan-nies u kontribut modest mill-Kurja. It-terz ieħor ġab taħbit kbir għal Don Puglisi. Fil-bidu tal-1993, iċ-ċentru ġie inawgurat u beda jaħdem b'4 sorijiet. Meta kienu jistaqsuh fuq id-dejn kien wieġeb taħseb il-Providenza. Il-paga tiegħu saret rata fissa biex iħallas ftit dan id-dejn. Qatt ma ttallab flus mingħand in-nies għalkemm kienu jidħlu ħafna. Ma rid li ħadd iħossu obbligati jew imbarazzat. Kien jorganizza lotteriji bi premjiet żgħar regalati mill-ħbieb tiegħu, negozjanti, u kien iħallas it-taxxa fuq il-ftit qliq li kien jagħmel, xi ħaġa mhux daqstant komuni fl-Italja. Don Pino kien qed jaħseb ukoll biex jorganizza skola sekondarja li ma teżistix fi Brancaccio. Bħalma ma jeżistux klinika tal-first aid, servizz tajjeb ta' trasport pubbliku u istituzzjonijiet oħra importanti. Waqqaf ukoll assoċjazzjoni biex tafas fuq l-amministrazzjoni komunali ħalli jsiru t-tibdiliet meħtieġa. Qatluh ferqu sninu nhar 15 ta' Settembru 1993 meta ċċelebra is-56 sena ta' ħajtu. Istab mejjed quddiem l-adba ta' daru, maqtul minn bullet mafjuż parat fonqu. Qabel mietu għad bisserni l-qatil tiegħu qallu kont qed nistennija. Fuq il-qabar tiegħu fiċ-ċimiterju ta' Sant'Ursula f'Palermo kien hemm inquxa l-kliem mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Ħadd m'għandu mħabba aktar minn dik li wieħed jagħti ħajtu għal ħbibu. Il-Kardinal Ersilio Tonini għalhekk fuq Puglisi dan qassis Palermitan inqatel għax rid jeduka liż-żgħażagħ biex jirrispettaw il-liġi lil xulxin u l-valuri tas-sewwa. Missjoni bħal din dejjem tbeżza lil minnu ħażin. Jistgħu jkunu mafjużi u faxxisti. Dan ma jagħmilx differenza.